I am convinced that my colleague, MEP David Casa, as coordinator of the EPP in the Employment Committee, will present a balanced and highly reasonable report in order to improve the Commission's proposal where it is necessary. Jiena nixtieq minn qalbi nifraħ lil David Casa talli ħada l-inkarigu daqshekk importanti kemm għall Partit Popolari Ewropew imma iżjed importanti għall Partit Nazzjonalista. Il-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol dejjem kienet priorità għalina għaliex dak il-bilanċ u b'dak il-bilanċ inkunu nistgħu għal darb'oħra nwettqu l-prijoritajiet tagħna li kemm jista' jkun nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol u nagħtu l-opportunitajiet lil kulħadd li jkunu jistgħu jaħdmu imma fl-istess ħin iżommu l-familja u jżommu sitwazzjoni fid-dar tagħhom feliċi.